F'konferenza tal-aħbarijiet li saret fl-isptar Keren Grek, il-Ministru Joe Cassar naqas li fid-diskors tiegħu jirreferi minn jeddu għal problema ta' nuqqas ta' sodot fl-isptar Mater Dei. Mistoqsim il-ġurnalisti Joe Cassar reġa' qal li l-Gvern għadu se jibda jinvestiga din il-problema. Ħanibda ninvestiga x'qed jiġri. Il-Ministru tas-Saħħa konferma li l-Gvern għadu l-bot milli jsolvi n-nuqqas ta' sodot fil-Mater Dei. U issa wara li ilu 3 snin li fetaq l-isptar, Gvern bil-għaqal ħajibda bed modeling exercise ġdid kif suppost isir. Joe Cassar qal li aktar minn 3/4 tal-pazjenti li qed imorru l-emerġenza ma jkollhomx każ urġenti, speċjalment bejn il-ħadd u tnejn meta skont il-Ministru tas-Saħħa jkun hemm żieda drastika fil-pazjenti fl-emerġenza. Mistoqsi jekk kienx qed jimplika li hemm abbużi, Joe Cassar wieġeb li le, iżda naqas li jispjega iktar. Ma nistax nifhem kif il-medja da ma bdiex tagħmel stħarriġ qed jiġri fil-weekends f'Malta. Niskanta. Fidejkom. Ma nafx xi ħaġa fil-weekends qed tiġri f'Malta. Dwar il-listi ta' stennija l-operazzjonijiet il-Ministru qal li huwa impossibbli li dawn jispiċċaw, imma l-Gvern qed jaħdem biex ikompli jnaqqas iż-żmien ta' stennija. Is-Segretarju Parlamentari Mario Gallia tkellem dwar id-dimensja filwaqt li konferma li f'Malta u l-Latvja biss ma jingħatawx il-mediċini lill pazjenti qajjem dubji fuq l-effetti tagħhom fuq pazjenti li jbagħtu b'din il-kundizzjoni.